It-tlieta fil-għaxija 20 ta' partitarji nazzjonalisti li appoġġjaw lil Adrian Delija inġabru barra d-dar ċentrali sabiex jagħmlulu kuraġġ. Hawnhekk spikkat lajta Delija Delija. Kien hemm il-biera fil-grupp parlamentari li waslu għal dan. Mossa koordinata mill-istrateġisti tal-Partit Nazzjonalista sabiex bil-preżenza tagħhom jintbagħat messaġġ lid-deputati tal-fazzjoni tal-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil li Adrian Delija huwa b'saħħtu mal-partitarji. L-istrateġisti tal-partit kienu jafu li fil-laqgħa tal-grupp parlamentari Delija kien se jkollu pressjoni biex jirreżenja jew jitlob vot ta' fiduċja fit-tmexxija. Ftit minuti qabel bdiet il-laqgħa, Delija daħal fid-dar ċentrali fost ewforija, ċabċib u tiżbit mal-bib ta' barra. Min-naħa l-oħra, ħadd mill-partitarji nazzjonalisti ma ħarku jdejhom biex jilqu lill-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil u għader dieħel fid-dar ċentrali akkumpanjat mill-uffiċjal tas-sigurtà tiegħu. Il-partitarji nazzjonalisti ma tnifsux lanqas x'ħin daħlu d-deputati tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil, fosthom Jason Azzopardi u Beppe Fenek Adami. Fil-waqt li ċabxbu kemm felħu x'ħin daħlu n-nies li appoġġjaw lil Delija, bħal deputat Karmi Fsud Bonnici li qal li Delija m'għandux għax jirreżenja, u Kristi De Bono, waħda mill-ftit li qal lejn Delija. Mawa News il-partitarji nazzjonalisti qalu li huma jridu lil Adrian Delija jibqa' jmexxi l-Partit Nazzjonalista. Ħseb li għandu jirreżenja Dr. Delija? No. Għandu jirreżenja Dr. Delija? No. There to stay. Ġejt hawnhekk tagħti l-appoġġ lil Dr. Delija. Ġejna hawnhekk għall-appoġġ. L-appoġġ nazzjonalisti. Hemm deputati li jridu jirreżenja, x'inhu l-messaġġ tiegħek? Huwa l-kap li għalleġġajna il-partitarji u n-nazzjonalisti tesserati. Għandix kommenti għalikom. Għandu jirreżenja Dr. Adrian Delija? Jirreżenja xiex. Għandu jirreżenja Dr. Delija kif irridu deputati nazzjonalisti? Le. X'inhu l-messaġġ tiegħek għal dawn in-nies deputati li jridu jirreżenju? Iridu jżomm jagħtu każ irrida tal-tesserati li tellgħu hemmhekk. Għax il-partit magħmul mit-tesserati, ovvjament minn nies barranin ukoll. Fil-waqt li partitarju ieħor mar barra d-dar ċentrali sabiex jipprova jifhem u jikseb ftit informazzjoni dwar xi qed jiġri fil-partit tiegħu. Dan minħabba l-fatt li l-Midja Nazzjonalista mhix tirrapporta dwar is-sitwazzjoni fil-partit. Ġejt hawnhekk tagħti l-appoġġ lil Dr. Delija? Ġenerali, tiġbor informazzjoni biċċa minn u biċċa minn hemm għax la mhux qegħdin hemm fuq. Bin-naqriet irridu jkun nafu x'inhu għaddej, mhux vera. Tul il-laqa kienet tinħass tensjoni u taqtih il-qalb fost il-partitarji preżenti, bit-tama li l-fazzjoni ta' Busuttil ma ttajjarlux rasu mit-tmexxija tal-partit. Fil-fatt kif Delija ħareġ mid-dar ċentrali, il-partitarji tiegħu laqgħuh b'ewforija u ċabċib isteriku. Bil-mod, le, taħħiex. Grazzi tal-għax bettejna kap! Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.